Wara l-konklużjoni tal-inkjesta 17 Black għandha tinġar responsabbiltà politika. Eksosna l-ex-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil waqt il-programm Net Life it-tnejn fil-għaxija fejn tkellem dwar dan il-proċess li ilu għaddej snin sħaħ sabiex toħroġ il-verità kollha dwar dawn il-kumpaniji segreti. Importanti immens li jiskatta il-proċess li jmiss, jiġifieri li dawn in-nies jitresqu il-qorti għall-ġustizzja. Però dan huwa biss ir-responsabilità kriminali. Robert, ejja ma ninsewx illi għandu jkun hemm ukoll responsabilità politika u naħseb illi il-Partit Nazzjonalista u l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg diġà qiegħed jagħmel dan il-punt ċar illi apparti responsabilità legali u kriminali għandu jkun hemm xi ħadd li jġorr responsabilità politika għal dak li qiegħed isir. Għax dak li qiegħed isir mhuwiex aċċettabbli f'pajjiż Ewropew membru tal-Unjoni Ewropea. F'kollegament dirett minn Brussell Simon Busuttil spjega kif l-Avukat Ġenerali hija pupazz fit il-Gvern u għalhekk mhux sorpriż li talba biex ikollhom kopja tal-inkjesta 17 Black ġiet miċħuda. Il-fatt illi aħna tlabniha hija ġustifikata għaliex hija inkjesta ta' interess pubbliku kbir. Għaltilna le, u jiena minix sorpriż, imma min-naħa l-oħra għaltilna le, nifhem illi sinjal illi għandhom ħafna għal xi jikkwetaw. L-ex-kap tal-Partit Nazzjonalista stqar li ma kellniex għalfejn nistennew 9 snin biex inkunu nafu li meta persuna tiftaħ kumpanija l-Panama dan isir għal skopijiet ħżiena, skandlu li fiċ-ċentru tiegħu kien hemm l-esponenti tal-Partit Laburista. Ma kellniex għalfejn nistennew 9 snin biex inkunu nafu u biex nissuspettaw illi meta xi ħadd jiftaħ kumpanija segreta fil-Panama waqt li hu Ministru ewlieni tal-Gvern qed jagħmilha għal skop ħażin. Dan ma trix tkun professur biex din il-ħaġa tifhimha u xomma mill-ewwel. Dak li għamilna aħna għamilnieh dan Robert 9 snin ilu u ilna insofru attakki, insulti u minn kollox mill-Partit Laburista sempliċement għaliex fittixna illi jsir is-sewwa. Simon Busuttil għamel referenza wkoll għal kif il-Gvern Laburista jipprova jiddistakka ruħu minn din l-inkjesta u saħaq li dan mhux possibbli hekk kif din l-inkjesta minn voluti nies li kienu ferm viċin ta' Joseph Muscat li għadu sal-lum stess parti integrali mill-Partit Laburista. Fl-waqt li temm bil-istqar li illum nafu li dawk li kienu joħorġu jipprotestaw għas-sewwa kellhom raġun.